L-Aġenzija Infrastructure Malta ħabbret li tlestgħu mad-90% tax-xogħlijiet infrastrutturali fit-triq Sant'Andrija fi Swieqi. Uffiċjali mill-istess Infrastructure Malta taw dettalji lil One News minn fuq il-post dwar ix-xogħlijiet li seħħu fil-jiem li għaddew u fuq il-ftuħ ta' partijiet tal-proġett għas-sewwieqa waqt li x-xogħlijiet issa jinsabu iffukati fin-naħa t'isfel ta' din it-triq arterjali. Ġie konfermat li żewġ hairpin turns li kienu ippjanati fin-naħa tal-Luxor Grounds huma lesti u ffurmati waqt li għaddej xogħol fuq hairpin turn oħra li hemm fil-parti ta' triq il-professur Walter Ganado. Mill-ġimgħa filgħaxija l-aċċess għal Pembroke għas-sewwieqa li jkunu għaddejjin mill-Belt Valletta se jkun possibbli mill-hairpin turn lejn triq Tobruk. L-aċċess minn Pembroke lejn is-swieqi se jkun minn triq Arnhem bis-sewwieqa jaċċessaw il-hairpin turn l-oħra li tagħti aċċess lejn is-swieqi jew Highridge. F'dan il-proġett ieħor maġġuri ta' Infrastructure Malta tlesta wkoll ix-xogħol ta' mogħdija ta' servizzi, tqejjid ta' pajpijiet tal-ilma u sistemi għaxbir tal-ilma tax-xita. Tlesta wkoll it-tqejjid ta' walk-through culverts bil-għan li jintużaw mill-Eni Malta biex tkompli tissaħħaħ id-distribuzzjoni tal-elettriku f'din iż-żona. Fil-jiem li ġejjin se jitkompla ix-xogħol ta' asfalt, l-installazzjoni ta' crash barriers bil-għan li tissaħħaħ is-sigurtà fit-toroq u jibdew jintużaw is-sistemi ġodda ta' traffic lights kemm għall-vetturi kif ukoll għal min juża it-triq bil-mixi jew ir-rota. Preżenti fuq l-għan tax-xogħol li għaddejjin f'Pembroke, il-perit Walter Portelli spjeganna aktar fuq dak li isir attwalment. Il-proġett kien jikkonsisti fi 3 hairpin loops, 2 in-naħa tal-Luxor Grounds u oħra in-naħa fl-entratura ta' Pembroke biex ikun hemm flow aħjar ta' traffiku u anke żjed aċċessibilità. Il-proġett kien jinkludu wkoll twessih biex aħna stajna ninkludu żewġ karriġjati sejrin lejn id-direzzjoni ta' San Pawl u żewġ karriġjati oħra sejrin lejn il-Belt. Dan l-investiment li se jnaqqas drastikament il-konġestjoni ta' traffiku frontali li kienet tikkawża it-triq se jara wkoll it-tħawwil ta' 258 siġra u arbuxell. Dan il-proġett isegwi il-proġett ta' roundabout ġdida f'salib it-toroq bejn triq Sant'Andrija u f'Highridge fi Swieqi. Dan se jseħħ bil-għan li tejjeb l-aċċess għall-iskejjel u żoni residenzjali fuq żewġ naħat ta' din it-triq ewlenija waqt li naqqas ir-riski tal-aċċidenti ta' traffiku. Wara li ħankunu qegħdin nagħtu dal-asfalt ġdid fuq is-sajd li għadna kif wessajna, ser nagħtu aċċess temporanju lejn Pembroke billi jkunu l-karozzi li ġejjin min-naħa tas-sawt ser ikunu jistgħu jduru mal-hairpins il-ġodda u jidħlu minn triq Tobruk. Filwaqt li karozzi li ġejjin min-naħa tan-nord jistgħu jgħaddu minn ġewwa triq Arnhem u jduru mal-hairpin u wkoll jidħlu s-swieqi. Sussekwentament il-ħidma fl-inħawi se tidħol fażi oħra permezz ta' sħubija mal-awtorità tal-ippjanar biex minflok it-traffic lights fit-triq reġjonali qabel idħul lejn Paċifil jinbnew żewġ flyovers minn din iż-żona u smat li għaddu mal-1600 vettura fis-siegħa. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon qal li fil-ġimgħat li ġejjin mistennija jibdew jinfetħu partijiet ġodda tal-proġett għas-sewwieqa wara li fl-aħħar ġimgħat sar xogħol ta' mogħdija ta' servizzi biex jiffaċilitaw aħjar it-traffiku. Bażikament dan il-proġett huwa parti ieħor minn kullana ta' proġetti li bdew ftit il fuq minn fejn ninsabu f'Highridge li mbagħad se jkompli għad-daħla ta' swiequ ta' Paċifil, it-traffic light junction ta' Paċifil. Dan huwa parti mill-mod ta' kif norganizzaw it-traffiku, traffiku li magħruf fiż-żoni, u anke biex intejbu l-aċċessi għal Pembroke, għal lokalitajiet ta' Swieqi, għal Paċifil stess. it-traffiku fid-direzzjoni minn San Pawl il-Baħar triq il-Kosta lejn il-Belt Valletta għalissa se jibqa' għaddej temporanjament minn Pembroke kif inhu għaddej bħalissa. Dawn il-proġetti bħal oħrajn qed isiru b'konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali u għandhom lan li jżidu ir-rotot diretti.